Il-każ ta' Rozjen Kutajjar u l-konsulenza li ħadet mill-ITS issa spiċċaw ġibdu l-kundanna anke tal-Kunsill Studenti Universitarji. Dan hekk kif il-pressjoni fuq il-Prim Ministru Robert Abela qed tkompli tikber, kif qed tikber ukoll il-pressjoni fuq il-Kummissarju Angelo Gafà li sa issa għadu m'għamel assolutament xejn dwar dan is-serq minn flus il-poplu. Il-KSU fakkar kif l-Awditur Ġenerali ġibet l-attenzjoni għall-inkonsistenzi li kien hemm fil-mod li bih Kutajjar ingħatat dan il-ġob, bħal fatt li l-kuntratt li ġie ffirmat kien backdated, l-inkapaċità tagħha għal dan l-irwol u n-nuqqas ta' evidenza għax-xogħol li suppost għamlet. Fi stqarrija l-Kunsill Studenti Universitarji sostna li l-konverzazzjonijiet li kienu ġew illikjati bejn Kutajjar u Jorgen Fenech kienu taw bidu għal din l-investigazzjoni. ċezz li juru biċ-ċar l-intenzjonijiet ta' Rozjen Kutajjar li tapprofitta mill-pożizzjoni tagħha. Anke l-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech spiċċa taħt il-lenti tal-li naqas milli jispjega l-impjieg ta' Kutajjar lil bord tal-istitut, għalkemm Robert Abela issa baqa' jiddefendih. Il-KSU sostna li l-ħlas ta' Kutajjar qabeż ukoll il-limiti stabbiliti u dan il-qanqal mistoqsijiet dwar il-proċedura dubjuża użata biex ġie ikkalkulat il-ħlas tagħha. Iżda anke hawn il-Prim Ministru qed jibqa' jkaxkar saqajh u ma jaġixxix. Kulħadd huwa mistenni illi jwettaq xogħlu. Fil-rapport l-NAO jgħid bl-aktar mod ċar illi fil-waqt li jirrikonoxxi li ċertu xogħol jista' ma jriżultax f'dokumentazzjoni, it-tip ta' xogħol mogħti lil Kutajjar kellu jiġġenera evidenza ta' ħidma bħal korrispondenza skambjata, rapporti infassla jew riveduti u informazzjoni dwar avvenimenti u laqat li wieħed ikun involut fihom. Iżda fil-każ ta' din il-konsulenza, in-nuqqas assolut ta' evidenza ta' ħidma jitfa' dubju fuq ix-xogħol li suppost sar.